Prim Ministru, grazzi ħafna. Sellimlek Mark, kun sellem il-kull segwina. Grazzi ħafna tal-li ġejt, naf kemm inti mħabbat bħalissa. Ilek xarejn, Prim Ministru, u kellek taffaċċja waħda mill-akbar kriżijiet mondjali, jekk mhux l-akbar waħda, almenu fl-istorja riċenti f'ħajjitna, kienet isa baptism of fire din. Kif qed tħossok? Ħossni kuraġġuż, fiduċjuż fil-passi illi qegħdin nieħdu. Fuq kollox inħossni fiduċjuż, però għaliex għandnaf li għandi l-appoġġ tal-poplu Malti warajja illi qiegħed jafda lill-Gvern bid-deċiżjonijiet li qegħdin nieħdu. Nifhem li huma deċiżjonijiet li mhumiex mill-aktar komdi, hemm deċiżjonijiet li ttieħdu li huma skomdi, imma huma deċiżjonijiet li huma meħtieġa biex is-saħħa tal-poplu Malti tiġi mħarsa, dejjem il-prijorità għalina se tkun is-saħħa tal-poplu Malti wawċi. Qed tulna dalodu illi hemm persuna li fieqet kompletament. U indbatet id-dar ukoll. Indbatet id-dar. Iva, dak kien pass, dak kien avveniment li inkoraġġina ħafna l-fatti li f'perjodu qasir, nfakru wkoll li f'perjodu qasir. Persuna ġiet sar test, riżultat li hija pożittiva, iddaħlet l-isptar Mater Dei biex inżammet f'iżolament u llum ftit tal-ġranet wara mingħajr tajjeb inżid ukoll lilli ma batitx, ma għaddiċ minn dbatija, kienet konvalescenti, ġiri kienet tagħmel recovery b'mod normali, llum indbatet id-dar. Dan jottu kollha 12 persuna kollha illi sa issa ittestjaw pożittivi. Kollha kemm huma kienu fi stat ta' saħħa tajjeb kontinwament u dan jawgura tajjeb. Issa kif huma issa dawk li għadhom morda? 12 li huma fi stat ta' saħħa tajjeb ħafna. Waħda minnhom indbatet lura d-dar. Immaġina li taħsbu li se jfiequ ġifieri. Fiduċjużi li iva għandna sistema ta' saħħa li hija waħda tajba ħafna, il-livell ta' kura li għatu t-tobba u n-nersis tagħna huwa fost l-aqwa jekk mhux l-aqwa madwar id-dinja u għalhekk jiena fiduċjuż ukoll illi u għalhekk kuraġġjuż għax tant nemmen fil-healthcare ta' pajjiżna. Inti mhux bħala Prim Ministru issa, ma bħala persuna qed tibża'. Kalm, ninsab kalm għaliex qiegħed. Intix qed tibża'. Kalm kompletament kalm għaliex qed nosserva id-direzzjonijiet illi qed tagħtina il-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, qed inkun attent, ġifieri id-direzzjonijiet kollha li qegħdin jinħarġu mis-Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika jien qed nosservhom ukoll għal daqstant iva. Jiena kalma x'għandi fiduċja sħiħa fl-awtoritajiet tas-saħħa tagħna. Inti tkun ukoll għax rajnija fil-fatt għandna filmat ukoll hands-on ħafna, ġifieri mort iżżur pereżempju l-postijiet fejn qed isiru t-testijiet. F'dak il-moment ma bżajtx illi dan huwa l-post fejn hawn il-virus jista' jkun. Mhux biss, ħanejdlek xi ħaġa li ma tafix. Morna jiena u Chris Fern, morna fl-Infectious Diseases Unit u tħanna fil-ward fejn hemm rikoverati l-pazjenti li ħadu l-coronavirus. Kellimthom jew ma stajtx tkellimhom? Le, għaliex kienu fil-kamra tagħhom imma tħanna ġol ward, ġifier konna fil-kurituri tal-ward, letteralment konna distanza qasira ħafna, tmiss il-ħajt tal-kamra tagħhom bidejk, ġala darba n-nurses kienu qed jagħmlu x-xogħol tagħhom u t-tobba qegħdin jagħmlu x-xogħol tagħhom jiena nħoss li aħna għandna wkoll inkunu hemmhekk biex inkunu nafu verament napprezzaw kemm qed jaħdmu mod tajjeb it-tobba tagħna, it-tobba assikurawna illi ma hemmx sogru għas-saħħa tagħna jien għandi fiduċja sħiħa u għamja fit-tobba u fin-nurses ta' pajjiżna. Ħafna nies u taqra anke fuq l-internet qed jgħidu isma' mhux aħjar nagħmlu dal-imbirek lockdown, nagħlqu kollox, nagħmlu 15 ġewwa, nagħlqu l-portijiet u l-ajruplani u nserħu moħħna li ġie kontrollat u għadda. Mhux aħjar nagħmlu hekk. Jistaqsu ħafna in-nies qegħdin jistaqsu u hemm ir-risposta wkoll. L-awtoritajiet mediċi u tas-saħħa ta' pajjiżna mhuwiex qed jagħtuna parir biex nagħmlu dak il-pass f'dan il-mument għaliex mhuwiex meħtieġ. Li tagħmel lockdown hija l-eħfef ħaġa jiena nagħtu deċiżjoni bħala kabinett u jkun jista' jsir il-lockdown. Dan ikun ifisser imma li kulħadd se jkun priġunier ħabs ġewwa daru. Dak ifisser lockdown li inti qiegħed ġew ħabs ġewwa d-dar tiegħek lef biex toħroġ tixtri u biex tmur tixtri l-affarijiet tal-ikel u l-affarijiet ta' mediċina. Dak wassal għal dibatija kbira. Mela, imma jista' jkun li naslu f'punt qed tikkunsidraw li niġu f'punt fejn ikollna nagħmluh. Maħniex qed neskludu. Jekk l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna jgħidulna li huwa meħtieġ dak il-pass, allura nagħmlu dak il-pass biex inħarsu s-saħħa tal-pubbliku. Però għalhekk ħadna ħafna miżuri. Kien hemm min ikkritika għana x'ħadna miżuri li huma ibsin iżejjed, jekk tissemmi l-kwistjoni tal-kwarantina mandatorja għal kull min ġej mill-barra minn Malta ġej minn fejn ġej. Ħafna qalulna isma' miżura riġida pajjiżi oħra Ewropej m'għamlux hekk. Imma qegħdin nagħmlu dal-miżuri riġidi u forsi konna ħafna qabel pajjiżi oħra biex nevitaw dak l-istat estrem li jkollna morru kif ġara fl-Italja għal lockdown għax nifhem xi dbatija kbira se toħloq fuq il-poplu tagħna. U x'irid jiġri imma biex ikun hemm lockdown?
Biex naslu għal dik is-sitwazzjoni, irid ikollok dak l-istat li jissejjaħ sustained local transmission, ġifieri jkollok l-infezzjoni li qed tiġi lokalment qed tiġi trasmessa b'mod regolari fuq bażi lokali. Sa issa l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna qed jassigurawna illi mhuwiex il-każ, il-każijiet li kellna ġew importati minn barra l-pajjiż u allura m'hemmx il-ħtieġa ta' dik il-miżura. Biss però jekk jgħaddu numru ta' ġranet jew numru ta' ġimgħat u l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna jagħtu direttiva differenti, il-gvern se jkun qed jimxi mad-direzzjonijiet li jingħataw. U jekk imbagħad ikollna nagħmlu lockdown, għax kif qed tgħid inti mhux sabiħ daqs kemm qed ipinġuh xi nies, għax nies qed jgħidu in-nies qed ipinġuha bħala xi ħaġa faċli jista' jkun għaliex mhuwiex qed jifhmu xi tfisser lockdown. Anka l-kwistjoni tal-flights, titħallat il-kwistjoni tal-flights li ma jidħlux lejn Malta mal-lockdown. Lockdown hija xi ħaġa differenti. Il-flights li ma jersqux lejn pajjiżna bil-miżura li tajna llum ir-realtà turik li t-turisti mhumiex se jiġu f'pajjiżna, x'min se jiġi minn barra l-pajjiż jiġi holiday f'Malta u jaf li għandu 14-il ġurnata msakkar fil-kamra tal-lokanda. Mela fil-prattiċità, fuq livell prattiku, pajjiżna diġà n-numru ta' turisti li se jkunu ġejjin lejn pajjiżna prattikament se jisfuma fix-xejn. Jekk ħanaslu għas-sitwazzjoni ta' lockdown hemm dbatijiet kbar, skundita aktar minn dbatija, skundita li inti taf li tittoqgħod ġo darek litteralment. Tkun tista' toħroġ tixtri għal Tista' toħroġ tixtri ikel u mediċina, isek qiegħed taħt house arrest insejħilha jiena. Il-bieraħ Prim Ministru għalaqtu l-iskejjel. Għalaqthom biex isserraħ moħħ in-nies jew għax vera kien hemm bżonn li talaqhom? Għalaqnihom l-iskejjel dejjem fuq il-direttivi li nataw mill-awtoritajiet tas-saħħa tagħna biex innaqsu l-possibilità ta' trasmissjoni tal-infezzjoni u biex nipproteġu lin-nanniet ta' tfal, nfakkar li tfal għattaw ħafna mill-perjodi tagħhom mal-nanniet u n-nanniet minħabba li jista' jkollhom sistema ta' immunità aktar baxxa minn ta' tfal u minn tal-popolazzjoni, ġifieri il-medja tal-popolazzjoni, ħassejna li kien il-pass opportun illi kellna nieħdu. Nifhem li kien hemm konsern min naħa tal-poplu ma trix timxi biss fuq dak li qiegħed jingħad, timxi fuq il-parir mediku. Din hija fl-aħħar mill-aħħar kwistjoni medika. Il-trasmissjoni tal-virus, il-mod kif jiġi kontenut il-virus, hija kwistjoni xjentifika u medika. U jkun prożuntuż dak il-politiku li ma jimxix mad-direzzjonijiet li jagħtuh l-awtoritajiet tas-saħħa tal-pajjiż. Illum għamilna dal-esperiment, aħna ħriġna fi triq bil-karozzi tagħna tal-uffiċċju insomma, u rajna tfal fi triq, ġifieri llum kienet l-ewwel ġurnata li ma fetħitx l-iskola minn il-bandli minn mixi mal-mama u l-papà minn jikol ġo restorant. Din hekk suppost kienet ġifieri jew suppost jibqgħu ġewwa. Nappella r-responsabilità. Il-miżura ibsa li tfal ma jmorrux għall-iskola li l-iskejjel jingħalqu tfisser kienet deċiżjoni jibsa. Meta ngħatajna l-parir mediku, kienet tfisser deċiżjoni jibsa li bħala gvern ridna nażlu bejn l-edukazzjoni ta' tfal u s-saħħa ta' tfal, u s-saħħa tan-nanniet tagħna u s-saħħa tal-bqija tal-popolazzjoni. Ġifieri konna nażlu. Suppost jibqgħu ġewwa. It-tfal għandhom jibqgħu ġewwa għaliex l-idea, ir-raġuni jiena saqsejt għaliex it-tfal m'għandhomx imorru skola. L-idea hija li inti ma jkollokx miġema ta' tfal viċin xulxin, mhux tfal biss, l-idea hija li ma jkollokx folol ta' persuni viċin xulxin biex naqqas iċ-ċans ta' trasmissjoni tal-virus. U allura l-iskejjel ingħalqu għaliex inti għandek tfal li huma viċin xulxin ħafna kuntatt, iċ-ċans tal-virus li jinfirex jekk ikollok persuna waħda infettata jitlaq ħafna, però jekk għalaqna l-iskejjel u tfal qed imorru f'parks, fi playgrounds, u qed ikunu ġo folla viċin xulxin f'kuntatt ma' xulxin, allura l-iskop kollu għal xi xalaqna l-iskejjel u waqqafna l-edukazzjoni jisfuma fix-xejn u għalhekk nappella għar-responsabilità. Jien mhux qed ngħid li tfal għandhom mhumiex holidays dawn jiġifieri. ġod-dar mill-filgħodu sa filgħaxija, imma nappella l-prudenza. Fejn il-ġenituri jaraw li hemm massa ta' tfal flimkien, allura għandna naraw li ma jitħallewx flimkien. Minħabba li tfal baqgħu l-iskola u xi tfal għandhom il-papa u l-mama tagħhom nurses. Ħassejtu dik li naqsu n-nurses minn ġol l-isptar biex jibqgħu ma' tfal? Kull miżura li tieħu se jkollha konsegwenza. Dik li semmejt int waħda bil-konsegwenzi, però attrezzati tajjeb ma hemm l-ebda shortage ta' nurses, ma hemm l-ebda shortage ta' tobba, ma hemm l-ebda shortage ta' ikel fil-pajjiż nista' nserraħ ras kulħadd li għandna provvista adegwata ta' ikel. Dawn huma l-miżuri kollha li ħadna biex niżguraw li l-pajjiż jibqa' miexi bl-aktar mod normali u tranquill possibbli. Meta aħna waqqafna il-trasport bej l-Italja u Malta, waħda mill-ewwel miżuri illi ħadna, kellek konsegwenzi ta' kif ħajġi trasportat l-ikel. U allura ħadna dik il-miżura li eżentajna mid-direttiva it-trasport tal-merkanzija, tal-mediċina, tal-affarijiet tal-ikel. Imma tittaħseb għal kollox, sal-lum
Sal-lum f'Kastilja kellna laqat mal-importaturi tal-ikel f'pajjiżna biex niżguraw illi pajjiżna jkollu provvista kontinwa tal-ikel u assikurawna illi il-provvisti tal-ikel laħa jonqsu, laħa jkun hemm inqas minn fejn tażel, ħajibqa' kollox normali. Walakin jiena nappella s-sens ta' tranquillità, ta' normalità u l-ħajja tibqa' għaddejja b'mod normali. Il-ħaddiema li se jibqgħu id-dar ma' tfal, minħabba li tfal mhux qed imorru skola. Dak il-ġranet li sejħdu se jitteħdilhom mill-lif, jistgħu jieħdu sick leave, pereżempju niftakar il-Peppi Azzopardi kien għamel żmien anke fil-programm elettorali kontu daħaltuha illi it-tfal meta jkunu d-dara x'ikunu morda jistgħu il-parents jistgħu jqogħdu magħhom is-sick leave tagħhom. Tista' u dieta fil-programm elettorali ġifieri tistgħu issa timplementawha biex għalmenu ma jitnaqsilhomx mill-lif. Sa issa, di mhix kwistjoni ta' sick leave, dina xi ħaġa differenti. Tfal mhumiex morda tinsiex, ġifieri il-proposta fil-manifest elettorali kienet li meta tfal. Qegħdin hemm biex ma jimirdux imma. Ma hija differenti. Ngħidu li naqblu li hija differenti. Sa issa il-proposta, mhux il-proposta, s'issa se taħdem billi il-ġenituri se jkunu qegħdin jikkonsmaw mill-lif tagħhom sabiex jieħdu ħsieb it-tfal jekk ma jkollhomx ma' min iħallhom, però maħna qed neskludu xejn. U dal-episodju li għaddej minnu bħalissa jiena nemmen li jrid jiddefinixxi r-ruħ soċjali u soċjalista ta' dan il-gvern. Jiġifieri kull miżuri li se jħabbar il-gvern biex ngħinu lil min għaddej minn dbatijiet għax din hija realtà li qed iġġib magħha skumdita u dbatijiet. Jiena nifhem ukoll li ħadd ma ħajkollok dbatija li inti qed tikkonsma mill-vacation leave tiegħek biex tkun tista' toqgħod ma' tfal dik hija dbatija. U mhijiex xi dbatija li l-gvern se jagħlaq għajnejh għaliha u se jgħid li ma teżistix u jinjora. Maħniex gvern. Ma għalissa rridu nagħmlu da sagrifiċċju. Għalissa se nibdew, għalissa u kulħadd trid jerfa' biċċa mis-sagrifiċċju, se jerfa' il-parti l-kbira, l-gvern mis-sagrifiċċju, però din hija xi ħaġa li laqtet lil pajjiż kif laqtet lil bqija tad-dinja l-oħra kulħadd trid jagħmel il-parti tiegħu tas-sagrifiċċju, nista' niżgurak li partikolarment fejn jolqot iż-żgħir il-batut u l-fqir. Il-gvern mhux se jagħlaq għajnejh għal xejn u se nkunu qed nagħtu l-inċentivi kollha li huma meħtieġa bl-istess mod li għadha filgħodu se nibdew inħabbru miżuri biex innaqsu dbatijiet illi d-direttivi li tajna biex nipproteġu s-saħħa pubblika ikkaġunaw fl-ekonomija, ikkaġunaw lin-negozji tagħna għada inħabbru l-ewwel pakkett ta' għajnuniet biex inkunu nistgħu nibdew l-ewwel priorità għada se tkun li nibdew ngħinu lin-negozji tagħna mhux biss biex ngħinu n-negozji ma biex niżguraw li l-impjiegi kollha jiġu mħarsin f'pajjiżna. Għada fil-11 ta' filgħodu se nkunu qed inħabbru l-ewwel pakkett. Qed jistaqsu ħafna wkoll minn għandu business żgħir pereżempju, isma' qed ninkwita li semmur ħażin ħafna, mhux speċjali minn għandu negozju żgħir. Meta tara s-sitwazzjoni mill-istampa l-kbira, kemm taħseb li se jkollha effetti kraħ fuq l-ekonomija di? Nifhem li se jkun hemm konsern partikolarment jekk ikollok sitwazzjoni tal-lockdown. Għalhekk qed nagħmlu minn kollox qed nieħdu miżuri jibsin biex naraw li pajjiżna ma jasalx għal dak l-istat tal-lockdown. Għaliex hemmhekk verament l-impatt ikun wieħed li huwa sostanzjali. Ma għalhekk tajjeb ukoll li għandna finanzi tal-pajjiż li huma fis-sod li għandna ekonomija li hija waħda b'saħħitha, ekonomija li hija reżiljenti u li tiflaħ għal dan l-impatt, għalhekk insemmilha għal ta' dan il-gvern bil-mod kif ħadem f'dan is-7 snin illi ġemmajna wkoll u għandna fuq xi xinduru meta tinqala kontingenza bħal dik illi għandna qudiemna u għalhekk se nkunu qegħdin inniedu wkoll dan il-pakkett ta' miżuri ta' għada u oħrajn. Warajh ukoll skont iċ-ċirkostanzi kif jiżviluppaw għaliex hija ċirkostanza li tista' ddum ġranet, ċirkostanza li tista' timxi għal ġimgħat u jista' jkoll ikun lil minn ġimgħat ukoll. Però bli qed nagħmlu aħna dak kollu li qegħdin nagħmlu huwa biex niżguraw li l-impatt ikun l-inqas wieħed possibbli. Anke l-miżuri li tajna fuq livell ta' saħħa dan il-virus jaħdem billi inti jkollok peaks, jiġifieri jibda u mbagħad jitla bis-saħħa. Is-sistema ta' healthcare fil-pajjiż dbati meta jippikja lek bis-saħħa l fuq u allura b'dak kollu li qed nagħmlu huwa biex inżommu dik il-pik l-isfel u allura il-livell is-servizzi tal-healthcare ikunu jistgħu ilaħqu mal-każijiet li jkollna kif kellna f'dal aħħar ġranet is-sistema laħqet mod tajjeb u kellna s-sodisfazzjon li llum kellna l-ewwel persuna li fieqet fi żmien qasir. Lil xagħat li għandu business żgħir, kumpanija żgħira, u li qed jinkwita li se jkollu jkeċċi l-ħaddiema pereżempju, ħatejdlu xi ħaġa llum jew forsi għadha fil-press. Se ngħidlu xi ħaġa għadha fil-11 ta' filgħodu, mhux xi ħaġa ma xi ħaġa li hija sostanzjali, pakkett ta' miżuri li huwa b'saħħtu biex inkunu nistgħu nindirizzaw dik il-konsern, partikolarment biex ma jintilfux impjiegi. Għaliex u hemmhekk il-bilanċ l-importanti li ma tistax tmur inti f'estrem fid-deċiżjonijiet. Jiena nista' nkun
estrem fid-deċiżjonijiet u ngħid mela ħa nipproteġi is-saħħa tal-poplu Malti u Awċi u nħares biss lejn dik il-konsiderazzjoni. U dik hija konsiderazzjoni primarja u ewlenija għal dan il-gvern. Imma hemm konsiderazzjonijiet oħrajn. Jiġifieri inti titumbagħad għandek ir-responsabbiltà f'data lilek bħala gvern li tilħaq iż-żewġ għanijiet. Waħda li tara illi il-poplu jkun imħares f'dik li hija saħħa tiegħu, imma mbagħad ukoll ma toqtolx lill-poplu bil-ġuħ bid-deċiżjonijiet illi inti tieħor dak huwa mbagħad ir-responsabbiltà u l-bilanċ li tittilħaq. Hemm persuni li għandhom loans, ħafna nies għandhom loan li ħallsuha kull xahar. U allura minħabba dis-sitwazzjoni hemm minnhom li pereżempju bdew jaħdmu 4-day week jew inkella waqaf jitgħoddilhom l-overtime. Hemm ċans li tidħlu f'xi ftehim mal-banek biex isir moratorium, jiġifieri li l-bank jgħidlek isma' għal dax-xahar xarejn ma tħallasx il-loan u ma ngħidlek xejn. Ma qed jiġi esklus xejn waħda dalodu, anzi wara nofsinhar illum dalodu ħabbarna l-miżuri dwar restrizzjoni tal-kwarantina meta inti qed tiġi minn barra l-pajjiż. Wara nofsinhar kellna meeting fit-tul kemm mal-assoċjazzjonijiet u mal-aqdiet ta' min iħaddem u flimkien mal-kumitat illi ħtarna bħala kabinet illi se jkun qed jindirizza dal-impatt fuq l-ekonomija u n-negozji tal-pajjiż. Fl-ewwel parti tal-laqgħa kien hemm ukoll l-assoċjazzjonijiet ta' min iħaddem, il-Kamra tal-Kummerċ, il-Chamber tal-SMEs fost aqdiet oħrajn, l-MHRA. Dan huwa l-mod kif isiru l-affarijiet li inti tiddialoga smajna il-concerns kollha tagħhom, smajna l-pożizzjonijiet kollha, smajna l-proposti minn għada se nibdew inħabbru l-miżuri. Se jkun hemm mod kif l-anzjani u persuni li jgħixu waħedhom li huma vulnerabbli u allura aħjar ma joħorġux kif qed tgħid inti stess, jinġibilhom li kell id-dar jew inkella ħabbarni aktar kmini dalodu. U kif se taħdem? Iva, se jkun hemm servizz illi fejn qabel is-servizz kien li l-anzjani jiġu assistiti fit-tindif tad-djar. Illum dak is-servizz ġie sospiż u se jiġi xi ftit iktar milli ġie sospiż se jiġi xi ftit fis-sens li l-istess anzjani jiġu mejjuna u anzjani oħrajn ukoll li jkollhom bżonn fix-xirijiet billi jsiru x-xirijiet tagħhom il-xirijiet tal-mediċina li jkollhom bżonn jew jinġibulhom il-mediċini lejn id-djar. Alla ħares f'dan il-mument ma nkunux solidali ma' xulxin, dan huwa l-mument fejn kulħadd trid jiġbed ħabel wieħed u kulħadd jgħin lil xulxin. Qed issegwux vaccines hemm u jekk iva hemm x'indikazzjoni ta' meta se jkunu available? Qegħdin isiru clinical trials u kombinazzjoni qabel tħanna għal dan il-programm bdejt nitkellem ma' Dr. Chris Barbara li minn hawnhekk flimkien mal-bqija tat-tim tiegħu nsellimlu għall-ħidma kbira tiegħu u qegħdin imma li qalli wkoll huwa illi jekk inkunu ottimisti wara li jintemmu l-clinical trials, jiġifieri biex ikollna vaccine li tkun għaddiet mill-proċess kollu, qed nitkellmu fuq perjodu minimu ta' sena. Jiġifieri l-perjodu mhuwiex wieħed qasir, però aħna li qegħdin ma nistgħux inserħu moħħna fuq vaccine għalissa. Minn dak li qed jinformani, jiena nimxi dejjem fuq il-parir tal-mediċi, minn dak li qed jinformani b'mod ottimist qed inħarsu perjodu minimu ta' sena. Jiena nitlob illi jkun qabel dak il-perjodu, nitlob illi il-testijiet isiru b'mod u manjera li dejjem ottimist imma rrid inkun saqajja mal-art ukoll. Għalhekk ħadna dawn il-miżuri kollha. Jiena ma nħares li tinstab il-vaccine, jiena nħarsu li nieħdu l-passi kollha u nieħdu l-azzjonijiet kollha li hemm bżonn fil-kuntest li m'hemmx vaccine. Mela aħna ma rridux noqogħdu ngħidu sa numru ta' xhur oħra jkollna l-vaccine u ma nagħmlu xejn. Le, jiena rrid nopera fil-kuntest kif inhu llum fejn m'hemmx vaccine, nipproteġu s-saħħa tal-poplu bid-direzzjonijiet kollha illi hemm bżonn u fil-mument li jkollna l-vaccine u mbagħad nieħdu ikollna serħan il-moħħ li jkun wieħed ħafna iktar. Dil-ġimgħa Donald Trump, President tal-Amerika, waqqaf il-flights kollha lejn l-Ewropa u allura anke lejn Malta. Tinkwieta fuq x'effett se jkollha di fuq Malta ekonomiku se qed ngħidlek? L-impatt ekonomiku ser ikun hemmhekk, m'iniex qed ngħid li mhux se jkun hemm impatt ekonomiku, però l-ekonomija tagħna hija waħda reżiljenti, hija waħda li tiflaħ, dejjem ħsibna dik il-ġurnata li fiha kien se jkollna stajna nkun niġu f'mument ta' neċessità bħalma huwa llum. Illum huwa dak il-mument li dejjem ħsibna li f'dawn l-aħħar 7 snin insemmi wkoll l-iskema ta' ċittadinanza b'investimenti li ħafna kienu li kritikawha. Forsi kieku ma nafux li għandna serħan il-moħħ ta' tant miljuni fil-karus tal-pajjiż, jista' jkun li miżuri bħalma ħadna sa issa jew miżuri bħalma ħanħabru għada filgħodu u miżuri li ħankunu qed inħabbru aktar il-qudiem jista' jkun konna niġu darna mal-ħajt u ngħid għandna problema imma nistgħu nieħdu il-direttivi, nagħtu d-direttivi biex inħarsu s-saħħa tal-poplu tagħna imma mbagħad l-impatt ekonomiku ma nista' nagħmel xejn dwaru l-impatt li qed ibatu il-persuni għax ikollhom jikkonsmaw il-leave jew għax ma jingħatawx overtime jew għax ikollhom jaħdmu 4-day week ngħid issa m'hemmx minn fejn. Fortunatament il-pajjiż mingħajr ma nolli wisq l-aspettattiva jiflaħ u allura se nkunu qegħdin nużaw il-fondi li ġemma il-pajjiż ukoll il-fondi li għandu l-pajjiż fl-aqwa mod possibbli. Inti qed tgħid lin-nies jekk mhux għax vera għandkom bżonn issifrux. Inti bħala Prim Ministru għandek ħafna safar.
qed tħassru da s-safar ħatmur xorta x'se tagħmel? Priorità li nkun Malta mal-Maltin u l-Awċin. Mhux qed imur, jiġifieri. Le, m'iniex qed immur, qed inkun Malta mal-Maltin u l-Awċin, biss jekk imur għandi 14-il ġurnata kwarantina, ma neffordjax li noqgħod U toħroġ 1000 euro għal kull darba li toħroġ mid-dar. Ma m'is se noħroġ. Ma jaqbillekx. Le, u laqqas se nitlaq minn Malta li xirrid inkun viċin il-Maltin u l-Awċin kollha, żgur ma neffordjax mhux 14-il ġurnata ma nidħolx l-uffiċċju ma naħdimx u ma ninżilx man-nies, għas 14-il minuta f'dan il-moment. Hemm għatfadal Maltin maqbudin fred zones. F'pajjiżi fl-Ewropa, mostly fl-Italja, ħankun qed nitkellmu ma' xi ħadd Malti bħalissa fl-Italja Milan maqbud ġo iżolament għax l-awtoritajiet qalulu tersaqxlaw għax hemm ċans li kif toħroġ mid-dar timrat. Se nkellmuh bi Skype dal-waqt. Dan Maltin li qegħdin f'dis sitwazzjoni, tafu x'inhi s-sitwazzjoni tagħhom? Iva, bdejna mill-mument li ħabbarna l-ewwel benta titjiriet mill-Italja, ċirkostanza ġrat. U bdejna mill-ewwel b'arranġamenti bi preparamenti biex kemm il-persuni li ridu jmorru minn Malta il-barra lejn dawn il-pajjiżi kif ukoll mill-pajjiżi mill-qutin lejn Malta partikolarment ir-residenti Maltin, ir-residenti f'Malta. U f'għawdex inġibu lura lejn il-pajjiż għadna bdejjin b'dawk l-arranġamenti se niżguraw li kull min qiegħed barra minn Malta jinġib lura naturalment imbagħad ikun soġġett għal kwarantina. Qed tinkwetaw li jista' jiġrilna bħall-Italja għax l-Italja qed went out of control malajr ħafna. Minix qed ninkwieta għaliex ħadna dawk il-passi b'mod tempestiv jiġifieri fil-waqt biex jiżguraw li dak li ġara fl-Italja ma jiġrix. Jiġifieri aħna ħdimtu aħjar minnhom biex. Ma rridx inkun nagħmel paraguni għax naħseb illi nkun inġust lejn it-Taljan. It-Taljani kienu f'sitwazzjoni illi l-virus laqathom qabel laqat l-ġtutna, u allura ma kellhomx il-vantaġġ li għandna aħna li nitalmu mill-esperjenzi ta' ħadd. Ieħor aħna tinħarsu mhux biss lejn l-esperjenza tal-Italja. L-ewwel ħaġa li nagħmel ta' kuljum meta nidħol l-uffiċċju filgħodu nibdew inħarsu għalkemm jien m'iniex mediku, m'iniex tabib, imma tallimt u nuża r-riżorsi tal-esperti kollha anke mediċi li għandi miegħi. Induru l-istatistiċi nħarsu lejn pajjiżi oħra, fil-fatt qabel ħabbarna l-miżura dwar kwarantina mill-pajjiżi kollha. Il-limitajni l-ewwel bdejna bl-Italja u mbagħad imxejna lejn 4 pajjiżi oħra ġifieri ma daħħalniex kollox f'daqqa. Għaliex bdejna nsegwu n-numri u bdejna nieħdu miżura li tkun proattiva imma li tkun reattiva fl-istess waqt tal-iżviluppi li kien hemm f'pajjiżi oħra. Sal-lum in-numri baxxi ħafna li għandna f'pajjiżna jiġġustifikaw li l-azzjonijiet li ħadna kienu taħseb tajbin ħafna. L-aħħar mistoqsija, imma irrispondini mal-għara xi dumorru għal-break. Tikkunsidra li f'każ ta' vera bżonn terġgħu tajtu pereżempju lit-tobba li kienu irtiraw jew inkella għandek ftit tobba u ministri u segretarji parlamentari li huma tobba u tgħidulhom isma' ħudu paċenzja għenuna ftit. Jista' jkun li niġu f'dik is-sitwazzjoni għaliex għandna riżorsi li huma tajbin ħafna f'pajjiżna u numri suffiċjenti. Qabel ma nagħlqu l-lejla qed nagħmlu dil-hashtag nieħdu ħsieb xulxin. X'parir tagħti lil Maltin? Xi tgħidilhom? Frażi, messaġġ illum. Kuraġġ dan huwa mument li nifhem li huwa ta' ċertu skumdità l-poplu, nifhem li hemm ċerta biża jiena nappella l-kalma, m'hemmx lok ta' paniku, għandna sitwazzjoni kompletament taħt kontroll awtoritajiet mediċi, awtoritajiet tas-saħħa li jafu x'qegħdin jagħmlu għandi fiduċja sħiħa fihom, dan huwa mument li se naħorġu minnu, se noħorġu b'saħħitna minn dan il-mument, b'saħħitna aktar milli qegħdin illum u għalhekk nappella l-kuraġġ. Dan huwa mument li se jiddefinixxi lill-poplu Malti kemm aħna poplu maqut, poplu b'saħħtu, poplu li verament naħsbu f'xulxin. Prim Ministru, grazzi ħafna. Grazzi Mark.